All Stars Edition. I can't do this. Merħba, eżis telespettaturi, emozzjonijiet kbar li rajna propju l-biraħ fuq One TV. Signori mija, jawnek għandi ir-rebbieħ ta' All Stars Licorice, Frederick Gregg. Kif inti, Frederick? Grazie tal-li rajtu l-studio s-bihdak. Grazie ħafna. Għadek ħajpi għatu, Ta' kont vera emozzjonat. Għajdinna da' xej, dirbaħ jew ma dirbaħ. Basta tkun għamilta l-avventura. Esperienza ili, jux. Uri tkun għamilta t-tini darba. Tħossok. Għax inti għamilta l-ura fl-2012 ġewwa l-Morok, konna għet nfakru da' xejn. U għamilt din l-esperienza. Għamilt din għamilna Malajzija u Kambodja. Kambodja. Ara anka l-kulturi, għax iġmielu. Kollox, xta' prezza kollox, l-lum il-ġurnata li għandi tfal, kemm għandhom ikunu sfurtunati li għandhom ġenituri bħalna u li twildu dissa biħa ta' gżira tagħna. Ekku. Għax rajna rro, rajna tfal li m'għandhomx. Emmek, t-realizza kem aħna għanna nkunu grati għal-ftit li għanna, tewa ċana, kultant li għanna għazna prezzaw. Unbat meta tmur pajizi bħalma mortu intom propju fej esperienzajtu. Li kerix? Ħafnu pakket digestif daw qabżu fuq. Ekku. U aħna kena l-grazzja li nitwildu f'dil gżira u dawk għalkemm bħala pajjiż in-natura l-ġmiel. Iva, kollha ferħanin xorta ta' ġifieri. U jkunu jidru, inkredibbli ma' din. U miftit l-għandhom xorta joffrulek u jaqsmu miegħek u hekk ġifieri. Isma' id-dinja hekk inti ma tkunx esperjenzajt l-affarijiet l-oħra. Ma tkunx taf xed titlef, ma tkunx taf. Ma tkun ferħan bli għandek, huwa xi ħaġa ġa tajba. Li mhux tajjeb li xi kultant. Minn għandha t-toj s-saddar, jinsewħ fil-karozza t-toj. Għax tant, it-tfal tagħna għandhom li għan, kollox, għan mux anka dak li mux bżon, kollox, li ma japprezzawx vera li għandhom. Xie tfisser għalik imma dir-rebħa, Frederick? Smani, mux qed ngħidlek li ma xtaqx nirbaħ jew hekk. Ġiet għax ġiet, all right, kont eċitat. Jien minni li ngħin, minni li nsajjar, x'xogħol tiegħi. Parti minn xogħolek hu. U naħseb ħajper naqra mhux każi. Naħtu ħafna jiena wit, ħafna flimkien. Isma' nimija kien hemm nies naqra hekk ukoll. It's an all star, so. Mux vera. Naħseb l-intazinna xkonna dak id-daqxej karattur soħat iktar minn ħattiwa, xibja manna xej iktar. U l-għazla ta' kom bħala personalitajiet kienet għazla sabiħa ħafna. U għamiltu il-program rik ħafna u l-dak li jkun iżommu minn ġimgħa l-oħra. Hemmhekk ħajra biex ħadd uħorġu bliema kummedja li ma sapport se ta' tul xulxin daw l-elementi ta' id-dinamika tal-laqda fit-grupp ħarġu ħafna. Ħarġu ħafna. Għandi ħuti u hemmhekk tmorru għan tal-grocer, tmorru għan tal-merċa u hekk, tax kemm kienu jitkellmu, jismawhom, jitkellmu fuq li kerix. Mhux ver, kont se nsaqsik, l-appoġġ li tak il-pubbliku. ħafna kelli appoġġ. Li jinsed kont ngħid vera imma taf kif ħaqek tirbaħ, kemm tgħinhom, kemm int qalbek tajba, tifel ta' eżempju. Vera xi ħaġa sabiħa le? Ħafna u tifel tiegħi taf kif iktar u iktar li għalek li iktar li xtaqt li. Ija, sabiħa u kifet tajt inti, huwa ta' eżempju għalibni. Nismaħħom prosed, kem kont tajnuna, kem kont. Ara kem għandu jkun gburi bik, dan it-tifel. U jider li u l-ewwel qabel tħallna oner kont qed ngħidlek rajdak il-filmat ħelu tiegħek. Vote for my daddy. U vera kienet jgħidha bil-qalb u bis-sinċerità, ta' ħafna support.
ħafna l-iskola. Għax it-tfal taħseb li ma jkunux qed jinnutaw id-daru jagħmlu. U aħna minn Armatrid, jekk ikun fuq ukoll moħħti, tinsiex tivvota li tagħlu minn Armatrid. Allura u mar l-iskola fil-Parents Day għalunna nafu li qed tieħu sehem fl-ikerix mit-tifel u jgħidilna please. Vote for my daddy. Xeħlew, xeħlew. Let's vote tell the other teachers. Kellek appoġġ totali. Ħafna. Minna ħadd tifel. U l-familja u l-ħbieb. Kien hemm min. Naħseb huma kienu iktar kuraġġużi li ħan irbħu milli kont jien. Kellhom fiduċja. Kelli karattri sodi miegħek. Dak tifhem oh. Isma' ngħidlek il-verità li l-inżilna bħalma ġrat tal-voting li qbilna kollha. Li ssir by luck ġifier minn jien għala. L-inżilna kollha konna naċċettaw li ma jkunx hemm rebbieħ u nkunu kollha rebbieħin. Sabiħa ħafna. Qed ngħidlek ukoll kont ġifieri mbaxxi rasi. X'taħseb kien li kien dak l-element imma li kellu joħorġok ir-rebbieħ. Hekk kieku kellek poġġi you put your finger on it bl-Ingliż ngħidu. Hekk dak l-element. Li forsi spikka b'xi mod jew ieħor fuq il-parteċipanti l-om. Iktar milli jgħintom naħseb il-kuraġġ. Li tagħti kuraġġ il-ħadd ieħor. Għax inti mhux li tagħmilha inti. Proset. Meta tagħti kuraġġ lil ħadd ieħor jagħmilha l-affari mhux ju ġast. Immaġinani li jiena ħallejthom ma jagħmluhiex l-affar biex nidher tajjeb. Kważi kważi taħdim lek bil-maqluba x'il bniedem. Mhux vera, ra dak il-valur sabiħ. Ma tħux fiċir inti mhux ħadd mur li kellix u toqgħod taħseb biex tirbaħ. Ekku. Sek tirbaħ. Well and good, irġrat. Imma jekk tmur hemm u toqgħod ismani nagħmlu żmien twil hemmhekk allura. U dan ħareġ, tant ħareġ li ovvjament inti wasalt li tkun ir-rebbieħ ta' dan l-All-Stars. Frederick, ħanaraw daqsxejn ta' filmat. Tajjeb, ħanfakru daqsxejn lit-telespettaturi tagħna. Tax ġaraw ma ġarax. Aħjar t-tfani, ma nafx kem moli, ma f-dende minni dal l-uqma. Dajna għalon? Jo, għazajk, bo. Għanna ġiz. Dajn kem id-fiċ li għalija. Aħjar l-mazon, ma kem l-uq. Minna kif ħaradi? Daħdi, Paul, ejja. Jo, daħi, su sert. Ah! Ċara mux ma jew ikra pas fred ġala li ħaraqna. Le, mux ma nafx kas. Sibidi maħniex u bżonkom maħniex! Nintamaw l-oħrajn, u għet jifirħu. Problema! Oċ Nikol Wildina, għara jina nara Wildina l-tlal. Mandi l-abda problema ma Nikol xillejla, ma mtik ma t-mur saleħa. Ja, madonna, madonna, madonna. Vera kollox na għamil. Kendu għi. Għaj baħ, għam xorra l-għar xorra l-għar. Zommi, għaj baħ, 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 għaj Mia culpa, mia culpa, mia culpa. Io sa. No, tala, tala. Non ci sei, ċawti dajt għalissa.
my God! Arashem. Meraviglia ta' esperienza, Frederick. Kif konnet najdu ġmil ta' natura, ta' kultura. X'opportunità, x'sfidi, jien minnhom jiena twerwirt naqra sewwa jekk hemm min qed jiekol. Sema dan ċa' pjaċir jien minnhom. Jiena saqsejtu l-Frederick qatlu intom bis-serjetà kirtu l-wirdin. Kinnija kollha, għamilna l-kulaċċ il-xulxin. Sewwa, sewwa. Tinsiex l-ewwel jekk jorik bagal jajkel. U jgħidlek jekk ma tiklux wardina kull wieħed din il-bugal jgħid tibqgħu bil-ġu. Imud dak il-ħin kont jien. Ma, isma' Frederick, kont qed ngħidu kemm kontu vera tim tal-ġen personalitajiet b'saħħithom li jentu ħafna l-xulxin. Minn din l-esperjenza, kieku kien hemm xi ħaġa li għaddejt minna, imma żgur ma terġax tgħaddi minna. Minn l-esperjenza tal-Griex? Naħseb fotokopi konna ġen għamil. Daqsik, daqsik. Sejt one of the producers li għetlu għalna kif portu ħattu pjaċir, għetlu għek neġan itla għamil iktar. U l-anser kien mandek xfej tamil. U kif għalet Paula fl-ħar programmi li ħevera, għetlu għam li kien għetla għazdens, għalija u għek. Li għahe starti għajt, għor meħti ċevetta. Mamma mia, mamma mia. Isma Frederick, għax irridu nalqu issa, veret nħu pjaċir ħafna. Jina ma konċ nafek illu ma tinsir nafek l-ewwel darba parti. Naturalment fuq il-televizjoni, tajjeb. Xi parej li forsi lil-min jitħajjar jipparteċipa xi ħaġa simili bħal li kirix, jew li kirix innifsu. X'parir tagħti? Inti bħala bniedem li għaddej darb tiegħi minn din l-esperjenza. Mela, li kirix huwa mux program biss, li kerex huwa one time opportunity. It's a life changing opportunity. Taħseb li inti le, ma nasalx namela dik, ma blajnuna ta' sħabek kif skol hemmhekk, ħajrna xilek ta' mela dik. U ta' qalbkom qatt u anke fil-ħajja normali. Problemi jeżistu, problemi kulħadd ikollu, but never give up. Ekku, proset. Vera laqtinna b'mod sabiħ ħafna. U inti bħala bniedem li tħobb ħafna s-safar u d-dur il-pajjiżi u koll ux vera. Ħafna. Hija xi ħaġa opportunità sabiħa. U tiftaħ lek iktar ways ta' ħajja. Ekku. Hawnhekk għandi. U tapprezz iktar li għandek illum il-ġurnata. Tassew, naqbel miegħek. Ħanispiċċa b'dil-kwotazzjoni Frederick ta' Augustine Hippo. The world is a book and those who do not travel read only one page. Jek mux il-qoxra biss. Jek mux il-qoxra biss. Għandi pjaċir ħafna, Frederick, auguri għal-komplament tal-karriera tijak u proset ħafna. Tajtuna verament pjaċir. Napprezza l-istudentu bnija. Grazzi, Frederick. Mela, eżist l-spettaturi, aħna minn ma' Frederick ir-rebbieħ tal-All Stars li kirix sena dwaq għal-mument żgħar ta' riklami u mbagħad inkomplu.